L-ewwel sessjoni tal-Kunsil Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista kienet iddominata minn diskorsi negattivi fil-konfront tal-Gvern u ta' pajjiżna. U fost il-ftit proposti li saru kien hemm dik tas-Sindku tal-Mosta Edwin Vassallo. Proposta biex il-Partit Nazzjonalista juri solidarjetà mal-ex Ministru għal Għawdex Giovanna De Bono. Ejjew nieħdu din l-okkażjoni li nuri solidarjetà mal-onorevoli Giovanna De Bono għadbatija li għaddeja minna, i u il-familja taħħa. Ejjew inkunu spalla ma spalla ma min dan il-gvern jiddeċiedi li jisalla. Edwin Vassallo għamel din id-dikjarazzjoni ftit tallim wara li fil orti sar maruf li direttur fil-Ministeru Tawdex kien de de li fil giovanna Debono Bono bċertu xollijiet li kien jgħamil zowġa Tony. Il-lum Tony Debono Bono u għamix li bikletax l akkuza u il, il orti Dwar għawdex tkellem u kol Kris Said li sejkunet jispicċa minn segretarju ġenerali tal partit Nazjonalista. f tal li kien xandar One News, Said kien instema li l anke jekk il-mira ta' sajt fallit fil konsil Ġenerali id-dikjarek. Rozgur li għal-rezultat li jimlina b'kuraċ għax il-miri li kellna il-ħaknijom. Anke l-viċi kap tal-Partit Nazjonalista Beppe Fenekadami u għasodisfad bit-telfa li reġa ġarra pil-Partit ta' Simon Buzuttil. Ftit tal-ġimgħat ilu riżultat li wera li dan il-Partit Nazzjonalista kif il-kap tal-partit huwa back in business. Fenek Adami baqa' jattakka wkoll investiment f'università ġdida f'pajjiżna. il-bati oħra niskopri li l università xejn. L-American University of Malta ndalan li ta' tispinta ekonomika l-nofsinar ta' Malta. Iżda l-Kunsill l Kassar dan il-proġett u wieħed li offendi l-nista' n nofsinar tal pajż il-politika taħħom iġġijal li n-nis li jajxu fissaw ta' Malta uħossu li juma xiklassi klassi inferjuri mil komplement tal-popolazzjoni. Spikkatu kol id-dikjarazzjoni ta' Toni Bedzina li tkellem bċertetza dwar il-rebħa elettorali tal-Partit Nazjonalista fl-elezzjoni ġenerali li jmiss. Sajmin Bozotti li blajnuna tal-law tal-poplu meta jasal il-moment juhu postu bħala l-erbatax il-Prim Ministru ta' Malta. grazzi."